Is-Segretarju Parlamentari għal Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku Edward Zammit Lewis bħalissa jattendi għal konferenza fir-Renju Unit dwar l-iGaming. Il-konferenza ICE 2014 hija l-ikbar waħda fid-dinja fejn jidħol dan is-settur. Fiha jipparteċipaw madwar 57 pajjiż, inkluż pajjiżna. B'sodisfazzjoni is-Segretarju Parlamentari responsabbli minn dan il-qasam għalli Malta rnexxilha tattira investiment ġdid. U nista' ngħid b'ottimizmu kbir illi kien hemm kumpaniji illi se jiġu l-ewwel darba f'pajjiżna u ħanibdew inħabbruhom fil-fatt aktar il-qudiem. F'intervent li għamel għalli Malta toffri pakkett komplut fejn jidħol ix-xogħol l-infrastruttura kif ukoll it-teknoloġija informatika. Is-Segretarju Parlamentari Edward Zammit Lewis żied jgħid fl-aħħar xhur Malta laqat kumpaniji u negozji ġodda. Għal din il-konferenza ICE 2014 parteċipaw fiha numru ta' kumpaniji Maltin li kellhom l-opportunità li jippromovu s-servizz tagħhom f'dawn l-oqsma.